Biċċa xogħol li suppost ila li saret mill-awtoritajiet. Dan kien is-sentiment ta' moviment Graffiti meta kmieni is-sibt filgħodu b'mod paċifiku neħħa deck chairs u l-umbrellel minn Blue Lagoon f'Kemmuna. Dawn jintramaw minn operaturi privati f'kull qatra spazju li jsibu mal-kosta fuq ir-ramliet, il-blat, is-simenta saħansitra qabel ma jaslu l-ewwel turisti bid-dajjes. Blue Lagoon għamluh il-lido privat tagħhom qalu Graffiti. Fis-stqarrija huma spjegaw kif ħafna Maltin ma jersqux lejn Kemmuna minħabba f'dan il-fatt u dan m'għandux ikun. Il-Blue Lagoon huwa spazju pubbliku u għandu jitgawda b'xejn minn kulħadd, kemm residenti kif ukoll turisti u mingħajr ma jiġu sforzati ħallsu għal dak li ma jridux. Graffiti qalu li l-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo ma speċifikax meta jew kif se jieħu kontroll tas-sitwazzjoni u kien għalhekk li ħadu din l-azzjoni. F'dikjarazzjoni b'saħħitha Graffiti qalu li ma jistax ikun li wasal sajf ieħor il-problema qegħdin jerġgħu iwadbuha taħt it-tapit u għalhekk il-moviment Graffiti wettaq din l-azzjoni diretta. Din l-azzjoni tasal wara li kmieni din il-ġimgħa il-moviment Graffiti wasal ittra lil 5 ministri tal-Gvern fejn enfasizza 6 talbiet fir-rigward tal-Blue Lagoon u Kemmuna, talbiet li waqgħu fuq widnejn torox.